Fuq Net Television il-President tal-Kamra tal-Periti kien ċar ħafna fi kliemu u kienet evidenti l-frustrazzjoni tiegħu għal konklużjonijiet li ħarġu mill-inkjesta pubblika bil-Perit Andre Pizzuto jistqar illi m'għandux wisq tama. Maħniex qed naraw id-dawl fit-tarf tat-tannelaw tal-kif jgħidu. Iġiet tgħid lanqas preżentament. Le. Minti taradi. Għaliex il-building regulations mhumiex biss il-bini, l-kostruzzjoni, l-iskavar u twaqqih. Dak huma part 1. Imma hemm 19 oħra tittamel, hemm tal-elettriku, tal-fire, tad-dranaġġ, tal-plumbing, dawn meta ħajsiru. Min ħajamilhom dawn? Pizzuto għadda dawn ir-rimarki meta l-erba kien mistieden fil-programm NetLife li analizza rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija. Flimkien mal-Perit Pizzuto kien hemm il-President tal-MDA Michael Stivala. Dan riformi li tkellem jom fl-inkjesta huma riformi li rriduhom illum qabel għada, irridu diskussjoni, imma diskussjoni serja fejn naraw illi l-implementazzjoni tagħhom għax anke fl-inkjesta qalet ċaru tont illi red tape hemm kemm trid fl-industrija tagħna. Fl-istess programm il-Perit Andre Pizzuto stqar mod dirett li min-naħa tal-Gvern u tal-awtoritajiet qed jitpoġġew nies illi m'għandhomx għarfien fis-settur sabiex jittieħdu d-deċiżjonijiet. Jiena m'għandi l-ebda intenzjoni minnhom il-qudiem nipparteċipa f'meetings ma' entitajiet pubbliċi fejn il-counterparts tiegħi ma jkunux jifhmu. Ma nix nibqa' naħli l-ħin. U din ir-raġuni wkoll għaliex aħna bħala Kamra ddeċidejna li nwaqfu National Building Council mal-MDA. Michael Stivala minħati u insista illi hemm bżonn pjan għall-industrija għaliex ħafna awtoritajiet qed jispiċċaw jidħlu f'xulxin. Meta inti tispiċċa taħdem ma' 21 awtorità differenti, għax aħna di wkoll ħareġ bil-inkjesta, illi tant kemm hemm awtoritajiet differenti, illi meta bdew jippruvaw jifhmu, kulħadd iwaħħal fl-ieħor, illi ħadd ma jaf x'inhu responsabbli ta' xiex. Meta niġu biex naħdmu, il-proġetti jispiċċaw jiswewna mijiet teluf żejda. Robert Cremona, Net News.